Tarawna forsi daqsxejn strambi, libsin formali, daqsxejn retro meta qed nippreparaw għal dawra bil-moturi, biss din mhux dawra bil-moturi normali. Fil-fatt ftit ta' snin ilu fl-2012 ġiet iffurmata dik li referu għaliha bħala Distinguished Gentleman's Ride li hija ideata biex tikkrea awareness fuq prostate cancer fl-irġiel. Fil-fatt, issir mid-dinja kollha u għaw Malta Robert Gattu wieħed mill-ideaturi li fil-fatt nagħmlu din ir-rajda u Malta wkoll. Kif ġiet din l-idea? Dina r-rajd hija sponsorjata id-dinja kollha mill-kumpanija ta' Triumph, aħna owners ta' Triumph u xtaqna nagħmlu din rajda u Malta wkoll. Issir fil-pajjiżi kollha biex inkunu magħhom ukoll. Ilkom tippreparaw għaliha? Inna dal-axħar 4 xhur nippreparaw għaliha. Fil-fatt f'din ir-rajd internazzjonali liema tipi ta' moturi jintużaw? Bħala moturi għandek il-Cafe Racers l-iktar importanti, għandek il-Customized, Bobbers, daw l-affarijiet Modern Classics, mhux kollha ċertu minnhom, daw tip ta' moturi. Moturi daqsxejn differenti minn normal. Eżatt. Proset tal-inizjattiva jenħad gost ħafna, niġi biex nipparteċipa wkoll, biss naħseb aħjar immorru nduru u naraw xerba moturi interessanti fil-fatt inqalgħu għal din ir-rajd. Ma kellix dubju li nintaqa' ma' John ma' il-kunċett ta' din ir-rajd interessanti. Famlaw di Gentleman's Bike Ride li qed issir madwar is-cities tal-Ewropa anka barra l-Ewropa b'fosthom l-Awstralja u anka ġo postijiet ġo l-Amerika u ġo l-Ġappun biex jinġabru flus u jkun hemm awareness iżjed tal-kanser tal-prostata fuq l-irġiel hija good cause. U xi ħaġa interessanti li tiġi iżjed li bes ħanajdu hekk iżjed mod klassiku. Moturi jkunu fuq dak it-tip lew klassiċi ta' qabel is-sebgħinijiet jew ħanajdu hekk Cafe Racers. Dak iż-żmien hekk kienu jagħmlu li kienu ħafna minnhom isuqhom bl-ingravata anke ġo Malta stess. Interessanti, jekk naraw ċertu ritratti ta' meta kienu jsuqu l-armier, anke jien issorprendejt ruħi ħafna nies kienu jkunu bl-ingravata nhar ta' ħadd telqu l-mutur. Hija xi ħaġa interessanti. Ovvjament qed jagħmlu revival tagħha. Għat naraw moturi vari hawnhekk, hemm moturi moderni imma li qed ikunu Cafe Racers u kemm moturi li huma modified, antik modified, u li flimkien jagħmlu dik il-ġabra xi ħaġa speċjali, xi ħaġa differenti, u mbagħad kif ngħidu bl-Ingliż dancing on the cake huwa l-ħwejjeġ li jkollna li nagħmlu għad tidher xi ħaġa differenti li tisuq il-mutur bl-open face helmet, bla visor, ngħid għalija nħossha stramba u bl-ingravata u bil-ġilek hija terġa' xi ħaġa interessanti wkoll. Jinsaġlek wasalt mal-ingravata jiddispjaċini. Forsi l-iktar mutur li laqtek, partikolarment minn dawk li huma modifikati. Jiena mill-modifikati hawn ħafna sbieħ, speċjalment dal-Honda li hawnhekk ġobni ħafna. Bir-roti high profile, it-test high profile bis-single seat biex jiġi iżjed Cafe Racer style, imbaxxi minn wara minn quddiem kemm jista' jkun taħt is-sit ma hemm xejn għalalu kollox, u ovvjament dik hija l-bażiku ta' Cafe Racer. Cafe Racer huwa mutur li dak ġejja minn żmien li kienu jintaqgħu fejn il-kafes u muturi standard jaqlawlhom kemm jista' jkun affarijiet biex il-mutur jiġi ħafif, ibbaxxulu l-handlebar u jiġi. Marru jtelu. U dan huwa ħanajdu hekk, il-quintessential Cafe Racer.